Eċċellenza, inti wieħed mill-kelliema tal-Konferenza Internazzjonali fil-Vatikan Rethinking Europe fejn hawn mexxejja tal-Knisja u anke politiċi Ewropej fejn tiddiskutu l-isfidi għandha bħalissa quddiem l-Ewropa. Inti enfasizzajt fuq l-integrazzjoni u l-bżonn li nibnu il-pontijiet u mhux il-ħitan. Tista' tenfasizza aktar dwar il-kumment tiegħek? Waħda mill-kummenti li laqtuni li ġaluni naħseb ukoll huwa li l-Ewropa iżjed milli Unjoni tal-Istati kienet dejjem moħluma li tkun Unjoni tal-Popli. Allura meta nitkellmu fuq l-integrazzjoni qed nitkellmu fuq l-għaqda bejn il-popli li ma jitilfux l-identità kulturali u storika tagħhom imma jaslu għal persważjoni, konvinzjoni li il-ġid ta' pajjiż u ta' poplu u wkoll il-ġid ta' pajjiż u ta' poplu ieħor. Allura l-ġid komuni tal-Ewropa, jiena ikkwotajt anke il-Papa Franġisku fejn jinsisti li din is-solidarjetà dan ix-xogħol għal ġid komuni irid ikun ukoll bejn il-ġenerazzjonijiet, mhux biżżejjed li aħna naħdmu biex inkunu komdi aħna bħala popli Ewropej, imma rridu naħsbu fid-dinja in ġenerali, f'popli oħra u koll fil-ġenerazzjonijiet li ġejjin warajna. U il-post tan-nisrani f'dan kollu fejn jgħat quddiem l-isfidi tal-Ewropa? Il-post tan-nisrani huwa post privileġġjat għaliex l-aspirazzjonijiet fondamentali tal-Ewropa huma wkoll aspirazzjonijiet fondamentalment insara għaliex għax huma bbażati fuq il-konvinzjoni li kull bniedem għandu d-dinjità tiegħu li l-valur tal-ħajja huwa primordjali sa mill-bidunet tal-konċipiment sa tmiem naturali tal-ħajja u li l-bniedem jgħix tajjeb jekk huwa fi stat ta' dritt fejn id-drittijiet fondamentali jiġu rispettati u fejn is-salt ta' dritt mhijiex biss kelma imma wkoll realtà ta' kuljum. Eżempji, kif nistgħu inwasslu dan il-messaġġ bl-eżempji? Nieħdu pereżempju l-esperjenza tagħna f'Malta. Aħna għandna tradizzjoni ta' akkoljenza kultant tidħol fi kriżi għaliex forsi nibżgħu. Imma meta kont qed naqra rapport li sar milux fejn intervistaw diversi emigranti li qed jgħixu fostna, wieħed jirrealizza l-poplu Malti kemm jilqal dak li jkun, kemm hija faċli pereżempju għall-immigranti tagħna li jħossuhom parti minnha, semmew pereżempju l-festi tagħna li huma jħossuhom parti miċ-ċelebrazzjoni tagħna x'il-festi tagħna verament huma ferħ kontaġjuż meta ma jinqalx inkwiet bejnietna, imma aħna wkoll irridu mhux biss nilqawhom il dawn ħutna, imma inħadnuhom bħala biex ngħidu hekk parti mis-soċjetà tagħna u allura nikkonvinċjhom li jridu jaħdmu għal ġid komuni flimkien magħna. Eċċellenza, mill-isfidi kollha li għandha bħalissa l-Ewropa qudiema, li ma taħseb hija dik l-isfida li għandha tindirizza minnu fih? L-isfidi huma varji, ma naħseb huwa l-mument li l-Ewropa tagħmel eżami ta' kuxjenza u tara kif ħadd indirizza il-fenomenu tal-faqar li qiegħed jikber drastikament jum wara jum. L-aħħar Eurostat jgħid li wieħed minn kull erba' ċittadini Ewropej hija taħt il-linja tal-faqar. U l-aktar li jibatu mhux biss huma l-anzjani imma it-tfal. Għaliex jidher li 27% ta' tfal Ewropej qegħdin jitrabbew f'familji illi jonqoshom il-mezzi. Allura jiena li dan ifisser li kif qal Letta l-Ewropa titqgħod attenta għaliex tista' tmut. Jiġifieri jekk hija titbiet mill-prinċipji fondanti tagħha, jiġifieri id-dinjità tal-persuna umana li tkellem fuq anke l-Arċisqof, is-solidarjetà, is-sussidjarjetà, allura naħseb illi tkun qiegħda tħaffer il-qabar tagħha stess. Kombinazzjoni 15 oħra ġifieri jidhirli fis-19 ta' Novembru għall-ewwel darba l-Knisja sejra tiċċelebra l-Jum Dinji tal-Foqra fuq xewqa tal-Papa. U l-Papa batilna messaġġ fejn fost l-oħrajn jgħid li id-distanza bejn dawk li għandhom u dawk li m'għandhomx
kull ma jmur qiegħda tikber. U dawk li għandhom sfortunatament qed jakkwistaw ukoll b'mezzi illegali u jekk mhux ukoll b'mezzi violenti. Naħseb illi l-Ewropa, u meta ngħid l-Ewropa nifhem mhux biss min imexxej imma iċ-ċittadini kollha irridu nagħmlu daqsxejn ta' eżami ta' kuxjenza u kif nindirizzaw din il-problema daqshekk umana. Dr. Farrugia, reazzjoni tiegħek għal kumment tal-Arċisqof dwar il-bżonn tal-integrazzjoni f'Malta fost l-oħrajn anke fil-pajjiżi l-oħra tal-Ewropa u anke li nibnu l-pontijiet? Iva, l-Unjoni Ewropea, il-proġett Ewropew, jinsab f'salib it-toroq. Hemm inċertezzi kbar u rdu nfasslu flimkien il-50-60 sena li ġejjin. Hawnhekk fejn Malta tittati leadership. Dan huwa ċans tagħna issa meta dħalna fl-Unjoni Ewropea li nagħtu leadership għaż-żmien li ġej. L-intervent tal-Arċisqof kien importanti ħafna għaliex fil-waqt li rridu nħarsu lejn xi struttura ħanatu lil dan il-proġett Ewropew, jekk hux Ewropa Federali, supranational jew intergovernmental, hemm bżonn nindirizzaw il-valuri li jaqduna, il-valuri li jikkaratterizzaw dan il-proġett Ewropew u propri fuq dan tkellem l-Arċisqof. Jiena ħadd pjaċir għax tkellem fuq valuri li jaqduna flimkien, il-valuri tal-common good, il-valur tal-kompassjoni. Huma importanti ħafna għaliex jindirizzaw speċifikament il-kriżijiet li qegħdin indirizzaw bħalissa fl-Unjoni Ewropea, fosthom pereżempju l-immigrazzjoni, kriżijiet oħra ta' finanzi. U allura dan huwa importanti għaliex qabel ma niddiskutu x'tip ta' struttura se nagħtu, huwa importanti iktar illi niddeċiedu x'valuri se nażlu biex jaqduna fi żmien li ġej. Dr. Metsola, ir-reazzjoni tiegħek għad-diskors tal-Arċisqof dwar il-bżonn li nibnu aktar pontijiet? Ekku, fil-fatt, id-diskussjoni li qed ikollna hawnhekk hija fejn il-politiċi u r-rappreżentanti tal-Knisja minn kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea inaqqadna flimkien biex naraw kif nistgħu naħdmu flimkien. U l-kelma pont qed tintuża f'kull sessjoni għalfejn għaliex aħna ċittadini u l-politiċi rridu nkunu punt ta' referenza għal xulxin u meta nagħmlu l-politika tagħna, il-prinċipji u l-valuri tagħna fil-kwistjoni tiegħi, il-valuri demokristjani tiegħi għandhom ikunu l-qofol ta' kull deċiżjoni li nieħu. L-Arċisqof dak li qal kien li irridu nagħmlu mhux distinzjoni bejn pajjiż u pajjiż ieħor, iżda distinzjoni bejn poplu u poplu ieħor u kif poplu jista' jkun ta' eżempju għal ħaddieħor. Għamel punt qawwi ħafna dwar l-abort, kif jekk inti verament favur il-ħajja għandek tkun favur il-ħajja mill-bidu tal-konċepiment u allura b'estensjoni għandek tkun kontra l-eutanazja. Għamel punt ukoll li jgħid li aħna rridu inni naqdu kollha flimkien, għamel referenza pereżempju għal fatt li f'Malta il-Knisja tieħu ħsieb 400 emigrant kull jum u jisu ritjati parir li l-kull minn kien f'dik il-kamra m'għandix dubju li l-parir ħadnieh li għandna naraw b'eżempju li tagħmel il-Knisja Maltija f'pajjiżi oħra. L-Arċisqof fl-intervent tiegħu tkellem dwar il-bżonn li l-bniedem ikun iċ-ċentru tal-Ewropa, d-dinjità tal-bniedem, l-integrazzjoni li nibnu il-pontijiet u mhux nibnu il-ħitan. Dan kollu kif jista' jgħin biex iż-żgħażagħ tal-lum u ta' għada jgħixu f'Ewropa aħjar? Naħseb illi il-punt li semma mhux biss l-Arċisqof Xikluna ma anke kelliema oħra huwa l-fatt li meta aħna qed nitkellmu dwar Ewropa maquda, maħniex qed nitkellmu li naqdu pajjiżi flimkien, maħniex ħansiru pajjiż wieħed, imma l-idea ta' Ewropa huwa li jkollna sens li qed naqdu l-popli, ġifieri. Nerġa' ngħid, mhux il-Maltin isiru Taljani, Taljani isiru Svediżi, imma li kulħadd bid-diversità tiegħu fil-fatt il-motto tal-Unjoni Ewropea laqda fid-diversità li u niġi lura dik il-frażi kbira importanti li kien qal il-Papa San Ġwan 23 infittxu dak li għadna. Ġifieri fl-Ewropa dak li għandna bżonn illi bħala nies anke bħala individwi, ġifieri trid tibda l-Ewropa trid tinbena mill-liċken livell il-mod kif aħna inġibu ruħna ma' xulxin. Ġifieri li aħna is-sens anke f'pajjiżna stess ta' kif nilqgħu il-barranin, semmija l-Arċisqof illi dal-partnership illi aħna nies li jiġu minn barra, speċi la darba aħna qegħdin naqblu fuq il-valuri bażiċi li jaqduna, allura għandna nfittxu is-sħubija li aħna nħossuna sħab ma' xulxin, mhux jibqa' barrani, dak is-sens ta' għaqda
fl-istess ħin nirrispettaw id-diversità. Jiġifieri jiena naħseb illi u żgħażagħ jagħtuna lezzjoni f'din. Iż-żgħażagħ jiena nħossa kull darba li jkun hemm pereżempju skambju semmaw l-Erasmus Plus ukoll bħala programm. Kull darba li tara pereżempju proġett tal-Erasmus Plus u żgħażagħ ġejjin flimkien minn pajjiżi differenti tinduna li għalihom iħossuhom ħaġa waħda, jiġifieri ma jarawx il-barrieri illi forsi aħna jew ħadd ieħor jarhom daqshekk faċilment. U għalhekk nemmen li l-investiment irid jibqa' jsir fiż-żgħażagħ u f'din l-idea, f'din il-viżjoni ta' Ewropa li l-Ewropa nerġa' ngħid ma tinbenix billi jiltaqgħu 28 Prim Ministru President, ma l-Ewropa tinbena billi fil-ħajja tagħna ma' xulxin aħna nsiru nafu iktar lil xulxin u narfu li id-diversità, l-fatt li hemm differenzi bejnietha mhijiex teddida, anzi tagħmilna aktar sinjuri.